Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Matul is-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell intlaqa ftehim bel-membri stati dwar ir-reviżjoni ta' nofs it-terminu tal-Baġit Ewropew sal-2027. Il-mexxejja Ewropej qablu fost oħrajn li l-Ukrajna tingħata għajnuna finanzjarja sinifikanti ta' 50 biljun euro maqsuma bejn qotjiet u self. Ġiet allokata wkoll żieda fil-fondi għall-migrazzjoni u l-viċinat tan-nofsinhar. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela sostna li dan il-qbil jawgura tajjeb mhux biss għall-Unjoni iżda wkoll għal pajjiżna. Soddisfatt li tista' tgħid illum l-Unjoni Ewropea deret maquda u dik hija s-saħħa tal-ftehim li ġie milħuq illi fit-teħid tad-deċiżjoni derna li aħna kumpatti, derna illi aħna solidali mal-poplu Ukren u li se nagħtuhom l-assistenza finanzjarja illi hija meħtieġa biex ikomplu l-ġlieda tagħhom kontra l-aggressjoni inġusta li saret fil-konfront tagħhom. Dan il-qbil fil-Kunsill Ewropew seħ wara li f'Diċembru li għadda il-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban ma qabilx dwar dan il-pakkett ta' fondi lill-Ukrajna. Qabel dan is-summit tal-ħamis saret laqgħa bilaterali li saret bejn il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-Prim Ministru Ungeriż Orban. Dwar dan il-ftehim il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel sostna li l-Unjoni Ewropea qed tmexxi l qudiem biex tajn lill-Ukrajna. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li dan il-ftehim huwa messaġġ ċar lejn il-President Russu Vladimir Putin hija sostniet li din kienet ġurnata tajba għall-Ewropa. Dwar is-sitwazzjoni umanitarja f'Gaza, il-Prim Ministru Robert Abela kompla jsostni dwar il-waqfien permanenti mill-ġlied mill-aktar fis possibbli. Il-Prim Ministru Malti appella għal pożizzjoni iktar b'saħħitha mill-Unjoni Ewropea dwar dan biex tibqa' tarka ta' drittijiet umani u toffri rax ta' tama lil dawk milquta. Rigward tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja ħadna pożizzjoni ċara. U hemmhekk meta tagħti pożizzjoni ċara tagħti sens ta' leadership. Meta nitkellmu fuq il-vant nofsani ma ħadniex deċiżjoni. U allura hemmhekk ngħid illi ninsab diżappuntat, però bħala pajjiż minkejja ċokon tagħna se nibqgħu nagħmlu l-almu tagħna, se nibqgħu nibagħtu dal-messaġġ konsistenti to state solution twaqqif permanenti tal-ġlied li nittiġi indirizzata bis-serje tal-kwistjoni umanitarja, partikolarment fejn jidħlu l-ostaġġi u dik kienet għada u tibqa' l-pożizzjoni tagħna. Anke meta ma kien hemm ebda pajjiż li kienet jitkellem fuq hekk, aħna konna konsistenti u se nibqgħu vuċi konsistenti. Il-Kunsill Ewropew iddiskuta wkoll is-settur tal-agrikoltura hekk kif fi Brussell u anke fi bliet oħra Ewropej bħalissa għaddejjin protesti dwar regoli Ewropej f'dan il-qasam.